Persuna li kienet għal kura fl-isptar Monte Carmeli sabet ruħa f'ċirkostanzi traġiċi wara li ħarbet mill-isptar mingħajr ħadd ma jinduna. Bil-persuna jispiċċa fl-ITU. F'post fuq il-medja soċjali il-professur Andrew Azzoppardi esprima tħassib u l-frustrazzjoni tiegħu dwar il-każ fejn ikkritika lil minu responsabbli fil-waqt li stqar li tali inċidenti isseħħu b'negliġenza. Huwa sostna li bħala soċjetà irridu nħadnu lil dawn in-nies vulnerabbli daqs li kieku kienu tal-familja. Fil-messaġġ tiegħu il-professur Azzoppardi stqar li din il-persuna ħarġet minn Monte Carmeli mingħajr ma kien fl-aħjar interess tagħha li tagħmel hekk. Andrew Azzoppardi tenna li dan huwa sintomu ċar ta' sistema li ma taħdimx kif suppost. Qed nitkellmu fuq persuna li bħalissa spiċċat tissielet għal ħajja tagħha. Mhux qed nirreferi biss għal fatt li persuna kienet teħtieġ kura psikjatrika ħarġet mill-binja. Il-problema hija ħafna aktar profonda minn hekk. Sostna dan Azzoppardi fuq il-medja soċjali. Huwa sostna li personalment jemmen li l-maġġoranza tal-istaff jagħmlu ħilithom kollha biex jagħtu s-servizz f'kundizzjonijiet diffiċli. Iżda fil-verità huma s-sistemi li qed jonqsu. Anzi huwa stess wissa li l-probabilità hi li t-tort jispiċċa fuq dawk li qed jippruvaw iħadmu s-servizz f'din is-sistema falluta. Kien hawn li Andrew Azzoppardi appella lil minu responsabbli sabiex jaġixxi u jindirizza din is-sitwazzjoni f'Monte Carmeli b'urġenza kbira.